Fis-sijad bikrin ta' tnejn filgħodu kienu ħafna dawk li qamu għax simgħu sajjetti kbar li għamlu tul il-maltemp billi kellna. Kien l-ħabta tal-5:09 ta' filgħodu li sajjetta laqtet din id-dar li tinsab fit-triq il-kbira bir-Kirkara. B'konsegwenza ta' hekk waqa' parti mis-saqaf ta' din id-dar. Fil-ħin tal-inċident fid-dar kien hemm koppja u t-tifel tagħhom irqdin. Il-mara Mary Greg ta' 57 sena tirrakkonta dak li ġara fi ftit sekondi. Għol mela nkont fil-kamma ta' soda minn bejx fil-linfa eżatti mis-xurok nizal il-trap hekk u l-kalba jisaqajmitni u għomt niġri. Kienet sajjetta li għamlet ftit qabel dik li kkawżat l-inċident li qajmet lill-mara. Minn ġol kamra tas-sodda marret fil-kurutur ftit metri l-bot mill-kamra tal-pranzu. Kien hawnhekk li għamlet sajjett oħra ħafna aktar qawwija u quddiem għajnejha il-mara rrat 4 xorok kbar jaqgħu minn mas-saqaf. Daw il-ħreġ taw barra ma t-tieni sarjetta li għamlet qawwija kbira. U t-tifel qamax kien riqeta fuq is-sofan. Għalli ma ġri għalli safet. Għattu kif jista' jkun naraw daħna kbira. U daqshekk u bżajt ħafna. Perit li nġib fuq il-post ikkonkluda li l-ħsanat li ġarbet id-dar huma kbar ħafna u li din hija ta' periklu biex wieħed jgħix fiha. Ir-raġel tal-mara għandu diżabilità niġġielu joqgħod ħafna ħin fis-sodda, waħda mill-kmamar li hija ta' periklu minħabba ħsara strutturali li kkawżat is-sajjetta. Is-soqfa jien nafx baża, meta tara l-ġabalet jaqa' fuqek. Issa ma noqgħodx hawnhekk iżgur li għandi raġel diżejbil. Il-mara tgħidilna li għalkemm id-dar hija antika kienet miżmuma tajjeb ħafna. Tajt li hija disprata mhux biss għall-affarijiet li tilfet, iżda wkoll għall-ispejjeż kbar li se jkollha tgħaddi minnhom. Bis-saħħa xejdu l-faqqat għalli xen nizal biħet nizlu kolla. Blet l-ħsara kbira, ma l-għawal ma ġranna xejn aħna.